Malta fl-ewwel post fost il-pajjiżi tal-Kunsill tal-Ewropa f'dak li għandu x'jaqsam mal-inklużjoni edukattiva tal-komunità LGBTIQ. Dan kien wieħed mill-punti prinċipali li saret enfasi fuqu waqt il-konferenza tal-NCPE, il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza. Minkejja dan intqal ukoll li hemm diversi nuqqasijiet fl-ugwaljanza fis-soċjetà b'mod speċjali bejn is-sessi. Skont ir-rapport annwali tal-ugwaljanza f'pajjiżna jidher li n-nisa qed jimpjegaw ruħhom iżjed iżda differenza bejn il-paga tagħhom u dik tal-irġiel għadha qed tiżdied. Barra minn hekk ir-rapport juri wkoll li l-ammont ta' nisa f'pożizzjonijiet fejn isiru deċiżjonijiet bħalma huma chairpersons u żgħir ħafna meta mqabbel mal-irġiel fl-istess pożizzjonijiet. Fil-fatt fil-Parlament hemm biss 10 nisa li jirrappreżentaw lill-poplu Malti minn total ta' 67. Fl-2018 saru 11 l-ilment lill-NCPE dwar inigwaljanza b'bażi ta' sess, ilment wieħed għal fastidju sesswali, 2 ilmenti minħabba l-età, wieħed fuq ir-reliġjoni mħaddan u 4 fuq il-libertà tal-moviment fost oħrajn li mhumiex klassifikati mill-NCPE. Ir-rapport annwali ħares ukoll lejn diskriminazzjoni li saret fir-reklamar fejn instabu 41 każ ta' reklami li jiddiskriminaw bejn nisa u irġiel b'mod speċjali f'termini użati għal karigi differenti. Fil-konferenza annwali li issa daħlet fil-15-il sena tagħha ingħataw l-equality marks lil kumpaniji biex tkun rikonoxxuta l-ugwaljanza tal-ġeneri fi ħdan il-kumpanija tagħhom.